Il-ħaddiema tal-Air Malta jingħataw l-ewwel idejat dwar il-pjan tal-Gvern għall-futur tagħhom. Waqt laqgħa l-ġimgħa fil-għaxija l-kap eżekuttiv tal-Air Malta Peter Davis ħabbar skemi ta' terminu ta' impjieg volontarju għall-impjegati tal-linja tal-ajru nazzjonali. Qal li t-taħdidiet formali mal-unions dwar it-terminu ta' dawn l-impjiegi se jibdew il-ġimgħa d-dieħla. Peter Davis fisser dan il-pass bħala bidla assolutament neċessarja u qal li sal-aħħar ta' Ottubru l-bidliet iridu jkunu implementati. Waqt il-laqgħa sar magħruf li fl-aħħar sena finanzjarja li spiċċat f'Marzu ta' din is-sena, il-linja tal-ajru nazzjonali għamlet telf ta' 36 miljun euro. Peter Davis spjega li biex titranġa din is-sitwazzjoni se impjega kap għall-finanzi bl-Air Malta tħoss il-ħtieġa li fl-istqarrija tagħha tispeċifika li dan se jkun tan-nazzjonalità Maltija u se jibda mal-linja tal-ajru fl-ewwel ta' Settembru. Miegħu se jingħaqdu 5 professjonisti oħra li fi kliem Peter Davis huma esperti fi programmi ta' ristrutturar tal-linji tal-ajru. Il-laqgħa li tmexxiet mill-avukat Andrew Borsch Cardona kienet indirizzata wkoll miċ-Chairman tal-Air Malta Louis Farrugia. Saħaq kif il-linja tal-ajru diġà bdiet timplementa l-pjan ta' ristrutturar li kien ippreżentat lill-Kummissjoni Ewropea fejn hu mistenni li titnaqqas l-ispiża bi 30 miljun euro fis-sena filwaqt li jiżdied idħul bi 30 miljun euro fis-sena. Fit-tmiem il-laqgħa ċ-Chairman u l-Kap Eżekuttiv tal-Air Malta stiednu lill-impjegati għal riċeviment.